B'investiment ta' madwar €900,000 l-Arċidjoċesi ta' Malta nediet proġett ta' riġenerazzjoni f'Dar Ġesu Nazzarenu fiż-Żejtun. Dak hekk kif bħalissa l-Knisja permezz tal-Fondazzjoni Sebħ tinsab fil-proċess li tmexxi x-shelter għal familji u vittmi tal-vjolenza domestika minn dar Qalb ta' Ġesu fil-Ħamrun għal Dar Ġesu Nazzarenu fiż-Żejtun. Fil-ġimgħat li ġejjin se jibdew ukoll xogħlijiet strutturali biex il-proprjetà tal-Ħamrun b'valur ta' €8 miljun tinbidel f'kumpless tal-kura paljattiva immexxi minn Hospice Malta. Id-direttur tal-Fondazzjoni Sebħ Ivonne Malija spjegat li malli li tlesta l-proġett id-dar se jkollha 33 sodda b'9 appartamenti għal 9 familji. Huma jkollhom flat kull wieħed in-nisa, jiġifieri jgħixu ġo flat tal-jom bil-kmamar tal-sodda tagħhom, bil-kċina tagħhom. Imbagħad għandhom il-common areas, ovvjament għandek il-kmamar ta' terapija għax aħna il-programm huwa biex ngħinuhom joħorġu mid-diffikultajiet li jkunu għaddew minnhom. Żiedet tgħid li qed jiġu reġenerati wkoll kmamar rikreattivi għal familji li se jgħixu f'din il-binja. Fost oħrajn spjegat kif l-Arċidjoċesi u l-Fondazzjoni se jinkludu wkoll kamra li fija nies fidi u reliġjonijiet differenti jkunu jistgħu jipprattikaw it-twemmin tagħhom. Għandek il-common area study room, għandek l-spiritual room fejn aħna nilqgħu fid-djar tagħna aħna nilqgħu nies minn kulturi, reliġjonijiet differenti u f'din il-kamra jistgħu lura jipprattikaw il-reliġjonijiet differenti tagħhom. Malija temmet tgħid li r-reġenerazzjoni ta' din id-dar mistennija titlesta sa tmiem din is-sena biex f'Jannar il-familji li jisfaw vittmi tal-vjolenza domestika jkunu jistgħu jagħmlu użu minnha. Hija appellat ukoll għall-għajnuna mill-pubbliku sabiex dan il-proġett jitlesta fl-iqsar żmien possibbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.